Merħba, A Real Virtue, jgħa Deborah Bejjer. Jena Father Brendan. U l-lum ħanitkellmu fuq Giovanni l-Battista u l-virtu temperanza jew razan. Giovanni l-Battista nafuħ sew. Nafuħ, ekku. Giovanni forsi iktar mill-karattri l-oħrajn li l-tajna magħhom anka f'din is-sensiela huwa bniedem li nafuħ anki għax huwa l-eqreb lejna fis-sens li huwa propju il-prekursur ta' Ġesu. Huwa qarib ta' Ġesu b'xi mod xi forma ta' kuġin ta' Ġesu, imma kien anka bniedem profetiku ħafna in his own right. Jiġifieri nafu li anka meta l-apostli u d-disċipli tal-bidu tferxu wara tluħ ta' Ġesu fis-sema u bdew iwasslu l-Vanġelu kien hemm komunitajiet ta' nies anke mferxin f'ċertu postijiet oħrajn, mhux biss fl-art imqazza, li kienu d-disċipli ta' Ġwanni jew kienu semgħu bi Ġwanni u kienu jżommuh b'ċertu qima. Jiġifieri Ġwanni huwa figura kbira ħafna u kien hemm anke fi żmien Ġesu min ħaseb li huwa l-Messija. Imma fi Ġwanni mbagħad kif semmejt inti Deborah, naraw ħafna din il-virtu partikolari tat-temperanza. U llum ħanaraw din il-virtu kif toħroġ f'aspetti ta' Ġwanni. Sintendi, Ġwanni nistgħu nsemmu kull virtu b'xi mod tmiss miegħu u fil-fatt nafu l-virtujiet ishom il-link, eżatt, ishom tal-vaguni ta' trejn. Waħda ġġib lill-oħra u waħda takkumpanja lill-oħra. Imma fi Ġwanni għażilna din il-virtu propju għax toħroġ f'diversi karatteristiċi tal-ħajja tiegħu. Forsi wieħed ma mhux daqshekk familjari mal-virtu tat-temperanza jew inkella il-kelma temperanza qiegħda xejn astratta. Fil-fatt jekk inħarsu lejn il-katekiżmu insibu temperanza, razan jew qies. Aħna meta nitkellmu dwar razan, forsi llum il-ġurnata tinħass qisha xi ħaġa naqra kunċett naqra skadut jew inkella tal-imoddi u allura li inti titrażżan fejn jidħol l-ikel, ix-xorb, il-ħin li nqattaw fuq l-internet, dak it-tip qisu titkellem dwar limitazzjonijiet, qisu titkellem dwar li inti tċaħħad lilek innifsek minn xi ħaġa. Li ċertament hemm dak l-element ukoll, imma kif tippreżenta l-Knisja mhijiex biss qisu xi ħaġa negattiva u allura qed ngħid le, imma dik il-le li tiflaħ li ħafna iva oħrajn u mbagħad faċilment anke naraw anke fil-prattika fil-ħajja tagħna jekk jiena jirnexxieli nitrażżan fejn jidħol forsi il-ħin li jiena nista' naħli doom scrolling pereżempju, imma li ħajiftaħ li ħafna iktar ħin għal affarijiet iktar produttivi li nista' nagħmel fil-ħajja tiegħi stess anke fuq l-istess internet, fuq l-istess computer, eccetera. Ġifieri f'dak kollu li jiena nagħmel imma meta jiena nkun kapaċi anke ngħix b'ċertu qies u allura hemmhekk tidħol it-temperanza, allura li qed tiftaħni u sintendi l-aħħar l-iktar skop aħħari fl-aħħar mill-aħħar tal-virtujiet huwa li aħna ninfetħu dejjem għal relazzjoni iktar qawwija ma' Alla nnifsu. Fanni naf fejn l-oħrajn bħala virtujiet jiġu rappreżentati mod statiċi fejn għandek semmejna ġustizzja, għandek il-xabla u l-bilanċa, il-mizien. Għandek l-oħrajn il-fortitudni, għandek il-kolonna, mod statiċi ħafna. Mentri hawnhekk kif naraw kif hija rappreżentata t-temperanza ħafna drabi hemm moviment għax għandek żewġ tazzett prattikament li qed toħroġ likwidu min-naħa għall-oħra. U turi li kemm isek tittoqgħod attent biex ma twaqqax, allura għandek dik iċ-ċertu paċenzja u qed tagħmel azzjoni b'ċertu qis, b'ċertu attenzjoni. U allura tara jisek meta inti qed toqgħod attent kemm titfa' f'tazza u kemm titfa' f'oħra, hemm dak iċ-ċertu bilanċ, hemm dik iċ-ċertu rażan. Eżatt. U vera toħroġ hekk mod sabiħ. U fl-istess ħin kif qed tgħid turi li hemm dinamiċità wkoll, jiġifieri il-virtujiet mhux biex iżommuna qisu sirna statwa tal-irħam jew xi ħaġa li tagħlqek ġewwa, imma li anke jiftħuna għal ħajja iktar produttiva, ħajja iktar fulfilling ukoll. U allura anka temperanza li konna qed nispjegaw it-temperanza propju f'dan id-dawl li inti verament ma tkunx maħkum mis-sensi tiegħek, ma tkunx maħkum mill-ġibdiet tiegħek, ma tkunx maħkum mill-bżonnijiet tiegħek, imma li inti tkun kapaċi anka bil-qawwa tal-Ispirtu Santu anka titraxxendi dawn l-irbit biex ngħidu hekk li aħna niffaċċjaw fil-kundizzjoni tagħna bħala bnedmin, bħala ħlejja inkarnati biex ngħidu hekk. Imma biex aħna ninfetħu dejjem iktar għal relazzjoni iktar sħiħa ma' Alla u mbagħad eventwalment anke ma' dawk ta' madwarna. Fil-fatt meta inti tissemmi anke dak iċ-ċertu bilanċ,
Kważi kważi niftakru f'Ġvanni Battista nistgħu naħsbu meta ġie introdutt il-karattru ta' Ġvanni fil-Bibja stess. Fil-Bibja f'Mattew fit-tielet kapitlu jagħmel referenza anka għall-profeta Eżajija ta' leħen jgħajjed fid-deżert. Mal-ewwel daħħalna f'dak il-kunċett li hemm raġel fid-deżert jiddiskrivi anke kif kien jiliebes li allura dik ċertu sempliċità, dik ċertu m'għandux mhux marbut ma' ħafna materjaliżmu. Eżattament. Ma dak li huwa neċessarju li hu bżonjuż biex huwa jgħix f'dak il-kundizzjonijiet ħarxa tad-deżert. Interessanti anka minn sorsi oħrajn mbagħad l-Iskrittura, pereżempju bħal-Vanġelu ta' San Luqa, naraw li Ġvanni kien ġej minn familja a priestly family. Ġifieri missieru kien Zakkarija u ħafna drabi priestly families kienu jkunu sinjuri ħafna, ġifieri kien ikollhom ħafna ġid ukoll, kienu ċertament meqjusin anke b'ħafna rispett. Ġvanni jaħrab dak kollu, Ġvanni jitlaq fid-deżert, jgħix ħajja axxetika, jiġifieri ħajja fejn jiċċaħħad minn dak kollu li huwa kumdità. U Ġvanni allura hawnhekk diġà jinkarna aspett tal-virtu tat-temperanza, li ċertament ma kienx bniedem maħkum mill-lussu, imma għal missjoni tiegħu għas-sejħa tiegħu anke biex ikun figura profetika. Għax inti jiena nista' nippretka li tgħix is-sempliċità, nista' nippretka li tgħix il-faqar fl-ispirtu, imma jekk qed nippretka minn ġo villa fejn għandi l-kumditajiet kollha, il-kliem sabiħ imma mbagħad huma l-fatti ta' kif wieħed jgħix. Ġvanni jsir propju figura profetika bil-mod ta' kif huwa jgħix. Imma mbagħad anke naraw għax din ukoll hija temperanza, il-mod anke ta' kif u n-nies jgħidulu x'għandna nagħmlu aħna wkoll. Ma jgħidulhomx kulħadd joħroġ fid-deżert, kulħadd jenżel ħwejjeġ li għandu u jilbes ix-xar tal-ġemel u dawn l-affarijiet kollha, imma lil kulħadd jagħtih suġġerimenti prattiċi skont l-istat tiegħu. Allura dawk li għandhom familja għandhom rwol partikolari, is-soldati għandhom rwol partikolari. Interessanti ħafna li mbagħad Ġvanni kien qed ikun radikali ħafna hu, imma mhux qisu jħares l-isfel jew jħares biċ-ċiera lejn min mhux imsejjaħ jew kapaċi jgħixha dik ir-radikalità, imma lil kulħadd jagħtih suġġerimenti ta' kif jistgħu jgħixu huma. Huwa stess ukoll jagħmel ċertu bilanċ f'ħajtu, fis-sens ta' semmejt inti dik iċ-ċertu rażan, dik iċ-ċertu li huwa jiċċaħħad minn materjal. Ma kienet jiċċaħad ukoll minn relazzjonijiet. Meta hu kienet imur fid-deżert, kienet imur waħdu. Imma aħna ngħidu no man is an island u ta' faċli seta' anke baqa' eremit waħdu, kien jgħix ħajja tajba, kien ikun waħdu. Imma il-fatt li kien jerġa' jmur lura man-nies, jipprepara l-miġi ta' Kristu, fl-istess ħin qed jigwida lin-nies għall-ħajja tagħhom ta' kuljum, qed juri wkoll ċertu bilanċ ta' meta huwa importanti li toqgħod waħdek ħalli anke inti tiddixxerni, imma mbagħad ukoll l-importanza li tkun man-nies li inti timxi magħhom kemm għalik innifsek imma anke għall-oħrajn. U qed ngħidu deżert, qed ngħidu li toqgħod attent kif anke relazzjonijiet u hekk. Min huwa familjari ma' Star Wars jibdew iduqqulu l-alarm state Jedi. Għax dik hija kollox propju Jedi way. Fil-fatt il-mod kif il-Jedi huma maħsubin għall-inqas biex ngħidu hekk issu fit-triloġija oriġinali għax imbagħad kien hemm ħafna jsu ċaqli jew inkella ċertu kunċetti oħrajn li ħarġu, imma ċertament kienu maħsubin qishom ordni monastiku. Issa jekk hux monastiku fis-sens Kristjan, li aħna ovvjament għandna tradizzjoni tmur lura kważi 2000 sena, ġifieri kważi mal-bidu tal-Knisja kien hemm monaċi l-ewwel mainly irġiel imma mbagħad anke nisa, imma li ħadnu din il-ħajja ta' ċertu ċaħda wkoll ta' ċertu rażan. Xi wħud għexuha f'komunità oħrajn għexuha separatament ġifieri eremiti, imma nafu li teżisti anke f'kunċetti oħrajn u allura fil-Buddiżmu pereżempju hemm monasteri fejn ukoll hemm il-monaċi. Ġifieri hija huwa istint tal-bniedem li kemm individwalment imma anke bħala komunitajiet imma ninqatgħu xi ftit ishom id-dinja ta' madwarna mill-istorbju ta' madwarna biex inkunu nistgħu niffukaw iktar fuq dak li huwa iktar essenzjali. Fil-każ tagħna relazzjoni l-qima lejn Alla. Il-Ġeda għandhom ħafna dan l-aspett imma ovvjament imbagħad huwa mżejjen anke mal-aspett tagħhom bħala warriors ukoll li forsi hemmhekk jidħlu jiena fl-ispirazzjoni Shaolin monks pereżempju fl-Asja.
Imma hemm dak l-element ċertament ta' Razan, anka li huma jidher ċar li ħadd toħroġ mbagħad joħroġ fattur kruċjali anka fejn jidħol Anakin anka ċelibat, li dawn mhux suppost ikollhom relazzjonijiet romantiċi intimi ma' persuni oħrajn biex huma jkunu jistgħu verament jaqdu il-din ir-realtà li huma il-Force, eċċetera, biex huma jistgħu jaqdu dan il-bilanċ fil-ħolqien biex ngħidu hekk. U biex ukoll inti meta għandek dak il-poter u taf li tista' tikseb iktar poter, meta inti jkollok ċertu rabtiet huwa faċli li mbagħad minflok tużhom għal ġid tas-soċjetà tużhom għalik egoistikament. Eżattament. U fil-fatt fil-prequels semmejt l-Anakin propju meta Anakin kienet qiegħed irid jipproteġi lil Padme u l-tfal tagħhom propju ħalla li hu stess jiġi ikkonsmat minn din ix-xewqa li jikseb iktar poter biex jipproteġi dak li huwa l-qalbu u tilef li ngħidu aħna tilef il-plott. Eżattament. Għax totalment he went to the dark side biex anke jikseb iktar knowledge ta' kif tista' tuża ngħidula l-Force b'modi differenti u imma hekk spiċċa krea chaos kbir u beda permezz tiegħu il-dictatorship tal-Empire. Anakin, my allegiance is to the Republic, to democracy! If you're not with me, then you're my enemy. Only a Sith deals in absolutes. I will do what I must. You will try. You were my brother, Anakin! I loved you! U naraw allura fil-karattru mbagħad ta' Obi-Wan fejn kważi qed jikbi l-ħbiberija tiegħu ma' Anakin. U jibki anka il-potenzjal ta' Anakin. Lost potential. Eżatt, ġifieri ta' dak li veru kellu dan il-potenzjal u din hija realtà li nesperjenzawha, jiġifieri kemm kien hemm nies setgħu kienu fil-Knisja, setgħu kienu fuq livell ta' soċjetà, imma li kellhom potenzjal qawwi ħafna, ma li sfortunatament dak il-potenzjal anke ġie forsi korrott minn ġibda għal iktar ġid, għal iktar kumdità, għal iktar suċċess. U allura iva Obi-Wan jibki ħbiberija li hija relazzjoni li hu kellu bħala mentor u dan jisu d-disċiplu tiegħu imma li hu kien jara li għad jikber ħafna u għad ikun figura ta' qawwa kbira. Imma wkoll jibki propju l-potenzjal tiegħu. U naraw anke li huwa ntilef. U allura tikbi wkoll li tipo intlif. Eżattament. Jisek tixtiequ li jerġa' jiġi lura imma tant huwa mitluf Ekku. li għalih daqshekk issa intilef għal dejjem. Eżattament. U allura naraw meta kif semmejna il-Jedi kif għandek ir-Razan. U allura li toħroġ ħafna fil-John il-Battista. U għandek jekk inti ma jkollokx dak ir-Razan, ma jkollokx dak il-bilanċ, kif faċilment inti mkun toqgħod attent dawk il-ġibtiet u anke ix-xewqat naċenti u tajbin kemm jistgħu jkunu jistgħu jirkbuk. Ekku. And you lose the plot. Eżattament. John il-Battista, karatteristika oħra tiegħu hija propju biex jgħin lin-nies they don't lose the plot biex ngħidu hekk jiġifieri. Allura hu wkoll qed jgħallem ir-Razan lill-oħrajn fejn kien hemm bżonn għax dik it-temperanza wkoll fejn kien hemm bżonn jagħmilha bil-kelma tajba. Jiġifieri meta n-nies għax in-nies kienu jinġibdu lejh, kienu jarawh bħala figura li huwa radikali, figura bla kompromessi. Jiġifieri dak li tara fih huwa ġenwin, mhux fals. U allura jinġibdu lejh u jagħtihom il-pariri tiegħu lil kategoriji differenti tas-soċjetà. Imma mbagħad fejn għandu bżonn jitkellem bla kompromessi u bil-qawwa ħajamilha wkoll jiena nħobb niddeskrivih il-Ġwanni qisu wire brush. Issa forsi kun hawn min jieħu għalih li ħadd titkellem hekk dwar dan il-bniedem imma x'inhu wire brush. Meta inti pereżempju jkollok jien-naf immaġinaw grada jew bieb tal-ħadid, imma li rabba s-sadid u inti tixtieq tiżbaw jew tixtieq forsi f'xi kontest ieħor tixtieq tindurah. Ma tistax dik iż-żeba jew l-induratura tpoġġiha fuq is-sadid għax mill-ewwel ħadd inqala'.
allura tittaqbad il-wire brush u tagħti tindifa tajba li inti titneħħi dawk l-impurities kollha biex ngħidu hekk titneħħi dak kollu li huwa żejjed, dak kollu li huwa ta' ħsara, dak kollu li qiegħed iħassar il-wiċċ ġenwin ta' dak l-oġġett. U allura toborxu b'dan il-wire brush biex toħroġ dak li huwa t-tajjeb. Ġwanni jitkellem hu stess dwar innifsu xejtina leħen ta' wieħed jgħid fid-deżert ħejju triq tal-mulej. U allura Ġwanni jgħid fejn hemm affarijiet li qegħdin iċċaħdu, aħna niċċajtaw ħafna fuq din Malta ħejju triq tal-mulej, allura ngħidu kemm ikonna jenna f'daqqa ħofra fit-toroq jew daqhekk. Imma Ġwanni proprju qed jipprova jagħmel dik fil-qalb ta' kull bniedem biex iħejji għal miġija ta' Ġesu. U allura jitkellem b'qawwa anke meta jkollu bżonn jikkonfronta lil Erodi. Għax Erodi kien qed jagħti skandlu kontinwu u li kien suppost wieħed mill-mexxejja tal-poplu tagħhom, imma il-fatt li kien ħal mara ta' ħuh, eċetera, kien ħoloq skandlu f'dak iż-żmien. U Ġwanni bla ma jħares lejn wiċċ ħadd. U għalhekk naraw kif il-virtujiet huma marbutin ma' xulxin għax allura mat-temperanza tidħol ukoll il-fortitudni, tidħol il-qawwa, il-ġustizzja, jiġifieri kollha waħda mal-oħra. Ġwanni jarbel il-moment u jitkellem b'qawwa anke jikkonfronta lil Erodi nnifsu. Seta' siket u jibqa' bil-ministeru tiegħu fid-deżert u jgħix ħajja twila, imma jikkonfronta lil Erodi li saħansitra Erodi stess kien jieħu gost jisimgħu, kien interessat dak li kellu xejn imma ma kellux imbagħad il-grazz jew ma kellux il-qawwa biex ipoġġi fil-prattika dak li kien jisma'. Ngħidu għamma kif initi moment ħalintitku. Ngħidu tagħmel id-dnub u jissek ma tkunx tista' toħroġ minnu. Għax finalment tkun komdu. Ekku. Li u anke tibda tgħix ħajja differenti u plan tissir din new normal għalik. Ma tibdix taraf kif tista' tkun differenti. Ma tibdix taraf għalfejn għandek tkun differenti wkoll. Il-Papa Franġisku kien jitkellem dwar id-differenza bejn id-dnub li l-koll nedimbu l-koll nisbaljaw, imma mbagħad meta dnub isir stil ta' ħajja hemmhekk isir propju l-korruzzjoni, ġifieri li inti ma tafx mod ieħor allura ta' kif tgħix, kont tkun komdu b'dik ir-realtà fil-ħajja tiegħek tagħmel paċi magħha, u allura u Erodi dik hija traġedja tiegħu, u allura anke t-temperanza hemmhekk hija neċessarja wkoll, jiġifieri għax dan kien bniedem inħakem mis-sentimenti tiegħu, inħakem mis-sensi tiegħu u jsir propju il-maqlub ta' jisu mirror image imma mudlam ta' Ġwan il-Battista u allura għalhekk hija l-clash il-kbira li mbagħad twassal. Forsi din il-karatteristika narawha f'diversi, ovvjament, figuri ċinematografiċi. Aħna meta diskutejna bejnietna rajna li toħroġ forsi għax aħna fans ukoll ta' din it-triloġija Lord of the Rings, aqrawa jekk tistgħu jiġifieri, imma il-karattru ta' Gandalf li diġà semmejnieh f'episodji oħrajn, imma Gandalf li huwa wkoll dan il-karattru fejn jidħol anka f'realtajiet, jikkonfronta realtajiet fejn dal-aspett tal-wire brush kważi narawh litteralment iseħħ, jiġifieri fejn għandek dan is-sultan Theoden tas-Saltna ta' Rohan li dawn huma l-Horse Lords of the Plains, jiġifieri dawn huma ġens sabiħ ispirat mill-ġnus nordiċi u hekk. U eżatt hawnhekk naraw li Theoden prattikament maħkum. Theoden li ġie maħkum minn figura li ġiet minn barra dan il-bniedem jismu Grima Wormtongue li jibda jfessfislu jikkorrompih bil-mod ta' parsi daħal biex jagħtih il-pariri, imma mbagħad wieħed jinduna li dan il-bniedem kien taħt il-kontroll ta' Saruman, dan ukoll li wkoll kien wieħed minn dawn il-wizards it-tajbin imma li wkoll ikkorrompa ruħu bil-kilba l-poter. U allura dan Wormtongue huwa messaġġier tiegħu biex ngħidu hekk li jibda jinfluwenza lil Theoden u fl-aħħar literalment il-korruzzjoni, il-mod kif Theoden jiġi taħt il-ħakma tiegħu tiġi raffigurata b'mod sabiħ ħafna fil-films li propju qisu xjaħ qabel iż-żmien, qisu hemm żlieġa quddiem għajnejh li titfilu huwa b'mod simboliku anke ta' dlam li waqa' fuq li dan m'għadux jara ċar. It-temperanza kif konna qed nitkellmu hija anke dik il-virtu li tgħin iktar ċar għax m'intix maħkum biss mis-sentimenti mill-emozzjoni li huma importanti fil-ħajja tagħna. Jiġifieri aħna mhux qed ngħidu li rridu nkunu qisna xi ħaġa bla sentimenti, xi ħaġa cold, hekk xi ħaġa kiesħa, imma li r-rażan tagħhom dawn jiġifieri li jkunu bil-qies fil-ħajja tagħna, inti semmejt it-tazzi, allura jgħinu.
U x'jiġri meta jidħol Gandalf din ir-realtà, u mbagħad Gandalf jikkonfronta din ir-realtà, jikxef lil Wormtongue għal dak li hu, jiġifieri li bħala jisu dak li qed iferra l-velenu fil-widnejn ta' Theoden, u jseħħ b'mod jien għalija Peter Jackson jgħid li mhux bniedem ta' fidi, imma hemmhekk għandek kważi mod viżiv ta' eżorċiżmu qed iseħħ. Fejn għandek letteralment hawnhekk il-wire brush tara layers kważi qegħdin jinqalgħu minn fuq dan il-bniedem u joħroġ żożija ġdida fih. I know your face. U għed faċli mbagħad anke il-maqdar jew inkella jgħid inti post ma timxi ħażin anke meta forsi tkun tixtieq li tkun inti fil-poter, anke ma tammettix miegħek innifsek. U aspett ieħor ta' temperanza li inti jisek taraf u naraw sew f'Ġwan il-Battista li taf li għandek il-kapaċità, taf li għandek il-potenzjal ngħidu hekk, imma taraf li hemm xi ħadd aqwa minnek. Li allura forsi mhix inti neċessarjament inti li trid tmexxi, imma inti li trid takkumpanja, li inti trid tipprepara, trid tħejji triq. U fil-fatt għandek anke l-aspett ta' u li għammet lil Kristu biex he's endorsing him dan u l-bniedem li trid timxu. Eżatt, u jintroduċih, jindikah lill-oħrajn u allura l-disċipli tiegħu jgħidulhom araw il-ħaruf talla. Ġifieri Ġwanni l-qawwa tiegħu l-iktar mument sabiħ biex ngħidu hekk fil-ħajja tiegħu u kif veru naraw il-virtù ta' temperanza toħroġ mod mill-isbaħ fih huwa li kapaċi fil-mument it-tajjeb jagħti l-handover. Huwa dak li jgħid jeħtieġ jikberu qed jitkellem dwar Ġesu u niċkien jien. L-disċipli tiegħu jgħid l-arus tħobbu l-arusa imma anke l-ħabib tiegħu, il-ħabib tal-qalb tiegħu jieħu gost meta jisma' leħen l-arus u qed jitkellem dwar Ġesu. Ġifieri Ġwanni mbagħad jasal il-waqt fejn għalkemm hu kellu din il-qawwa kbira, dan il-following kbir, imma kapaċi jagħti handover lil Ġesu b'imħabba u nsemmi sensiela li xi ħud minna jafuha u jħobbuha The Chosen. Hemm mument ħelu fejn anke meta ħajmut Ġwanni imma jkollu konsolazzjoni fl-aħħar li jara ħaruf u dak li huwa qisu Ġesu qiegħed miegħu fl-aħħar momenti, ġifieri huwa mod viżiv s'intendi ta' kif juri dan il-handover imma b'mod tant sabiħ. Tajb waħed insemmu wkoll imma li aħna din narawha minn aspett spiritwali, imma dawn kienu nies li jgħixu vera. U il-nies li kienu din jimxu wara Ġwanni ma kinux nies sempliċement li qegħdin jimxu wara bħala leader spiritwali, imma anke leader politiku. Li meta inti allura inti tinżel mill-poter tgħidilhom li isma' mhux trid timxu warajja ma trid timxu warah, kien hemm min qed jifhimha wkoll mill-lat politiku. Allura kienet hija iktar u iktar diffiċli għal-persuna tal-inqas li għandek tant poter li qed taffettwa u tinfluwenza lin-nies kemm min-naħa spiritwali kif ukoll min-naħa politika. Materjali, ekku. Li tinżel, li inti titwarrab biex timexxihom. Eżattament. U dik nara tista' tara ngħidu hekk fil-films diversi karattri differenti, imma jekk naraw eżempju ta' The Matrix fejn għandek il-figura ta' Morpheus, anke kif jiġi introdott Morpheus mal-ewwel awtorità, u onestament kien leader tajjeb ħafna. Leader li jifhem lil dak li jkun li anke jimbuttaħ. Anke Manjo stess kien paċenzjuż, kien jgħalmu. U imma għaraf il-potenzjal tiegħu, għaraf li hu li għandu jmexxi. U mill-ewwel film throughout il-film sħiħ naraw fejn lill-oħrajn meta kważi jimxi mexxija magħhom u jara modi differenti kif jgħidilhom intom x'qegħdin taraw is-sinjali dak hu
mhux jien, tgħidli x'iktar jien, sejħu li x'iktar ser, issa hu. U anke fl-aħħar tal-film, anke meta jmorru jsalvawh, jibqa' jimxi skont kif jgħidulhom. U tara allura din il-virtù tat-temperanza fejn qed iċċekkel lilu nnifsu, qed juri jaf li huwa aħjar minnu u jaf li huwa kif jista' joħroġ minn is-sitwazzjoni u ma jħalli f'idejh. U mhux qed jagħmilha b'reluctance għax naf li rid inċedi, imma jagħmilha b'ferħ meta jara lil Neo li qed jgħix il-potenzjal tiegħu jifraħ. Għalih hija rebħa li jara lil Neo joħroġ il-potenzjal tiegħu u joħroġ bħala l-leader. Neo, sooner or later you're going to realize, just as I did, there's a difference between knowing the path and walking the path. Operator? Tank, God damn, it's good to hear your voice, sir. need an exit. Got one ready. Subway station. State and Il-karatteristika ta' karattri li kapaċi jagħtu handover lill-oħrajn hija importantissima. Il-karatteristika ta' karattri anke ċinematografiċi li ma jfittxux il-poter, huma anzi kważi jħossu li għandhom jaħarbuh il-poter. Jiena nsemmi karattru li naħseb il-koll b'xi mod nafuh imma Maximus Decimus Meridius tal-ewwel film tal-Gladiator fejn dan il-karattru propju l-imperatur stess jara potenzjal kbir fih, jixtiequ għall-inqas fil-dinja tal-Gladiator, jixtiequ Marcus Aurelius jixtiequ jieħu veru minn għandu. U meta Maximus jgħidlu jiena żgur ma rridix dik ir-responsabilità, jgħidlu that is why it has to be you, għax inti m'intix marbut mal-poter, m'intix qed tfittex il-poter għalih innifsu, imma jekk eżerċitajt il-poter huwa għas-servizz tal-poplu. Would you accept this great honor that I have offered you? With all my heart, no. Maximus, that is why it must be you. Li din hija interessanti għax għalkemm il-karattru ta' Maximus as-such ma jeżistix storikament, imma kien hemm karattru ieħor f'Ruma antika li kien jismu Cincinnatus, issa ma nafx hekk qed ngħidu sewwa, imma dan letteralment li kien ħal poter meta kien f'mument ta' kriżi f'Ruma, salva lil Ruma minn dan l-inkwiet li kien hemm fiha u mill-ewwel he relinquished power u reġa' mar lura bħala farmer, jiġifieri mar lura għall-bidja fil-ħajja tiegħu li by the way Maximus hemm ispirazzjoni għax Maximus jgħid ix-xewqa tiegħu kienet li jmur lura għall-bidja fil-farm tiegħu f'Ispanja. U t-temperanza tgħinek li tgħix bil-qies propju li dik li hija rebħa ta' ħaddieħor imma inti tiċċelebra tara bħala rebħa tiegħek ukoll, jiġifieri mhux għax għandi bżonn li jisu nerkeb il-karru ta' dik il-persuna, imma propju għax is-suċċess ta' dik il-persuna jirrifletti b'mod sabiħ fuq dawk ta' madwarha wkoll. Ġwanni dik kienet is-sejħa tiegħu narawha f'dawn l-aspetti kollha li semmejna tal-karattru tiegħu u allura il-ferħu li mħabba li kellu lejn Ġesu u lejn il-missjoni ta' Ġesu, allura toħroġ il-virtù tat-temperanza b'mod tan sabiħ. Kienet ħaġa sabiħa li tkellimna fuq Ġwan il-Battista u t-temperanza. Imma li nikkonkludu propju fuq dan il-personaġġ li kif qed inti matul dan l-episodju kollu narfu anke virtujiet differenti. U allura jisek tibda tiftaħ għajnejk biex tara daw il-virtujiet fil-films differenti għalhekk real virtue, real film fis-sens tal-film, virtu li nistgħu naraw f'dawn l-aspetti kollha. Grazzi ħafna. Grazzi lilek Debra. U grazzi intom li segwintuna.